Dan is-summit kien diġà skeda differentement għas-summit preċedenti. Bħala ir-rwol tal-Unjoni Ewropea, primarjament kienet l-Unjoni Ewropea li għamlet sanzjonijiet li huma effettivi. Imma mbagħad nemmen ukoll fir-rwol tal-blokk għall-istabbiliment tal-paċi. U dak kien ukoll wieħed mill-messaġġi ewlenin li jien għaddejt fil-Kunsill l-importanza illi nisħqu fuq l-element tal-paċi. Nifhem li bħalissa s-sitwazzjoni hija waħda ta' tensjoni, il-konflitt huwa wieħed diffiċli, imma nemmen ukoll li rridu nibqgħu nagħmlu dak kollu possibbli biex naslu għal paċi. L-istess ħaġa li għamilna waqt pandemija. Dejjem ħdimna biex niżguraw il-provvista hekk se nibqgħu nagħmlu. Il-provvista tal-materja prima u tal-prodotti li huma essenzjali se tibqa' waħda salvagwardjata. Insistej dwar dan partikolarment fejn jidħlu l-prezzijiet tal-enerġija. Jiena tajt kelma lil poplu Malti li se nżommu l-prezzijiet tal-enerġija kif ukoll tal-fuels stabbli qegħdin naraw x'qiegħed jiġri madwar l-Ewropa fejn il-prezzijiet ta' dawn l-affarijiet li semmejt refgħu rashom il-fuq u l-fuq ħafna. F'pajjiżna tajna dik il-garanzija bħala gvern determinati li nibqgħu nżommu kelmitna.